ġelunix naqbes il-baħar, jiena iddeċidejt jiena naqbes il-baħar għax la di kienet challenge li telespettaturi tad-dar riduna namlu, jiena challenges nidħol għalihom. Għandik xi majk. Joseph, Julia u Ignatius bħala support deċidu jaqbżu mjallu ramlu liktar kuraġġ. Top li Silvio għalinda dan jek tinżel majna ster, tu ma tħax xej. Kisa, ta' ħassej deċa kbira, għax l-ewel garawnu kollu dik lajta ek. Konti li ma namila dik il-qabża xie 10 snin. Xi ħaġa inspiegabbli, qatt ma ħsibt li ġimgħa qabel il-miliet ħaninżelhom, ma għamilta. Tħoss dexa, però fir-realtà isbaħ mis-sajf. Ħseb jiena ħadu gosbija, ma speċjali l-qabża tiegħi hija partikolari. Għal-bidu hija naqra it's a bit inconceivable li inti taqbeż ġimgħa qabel il-miliet tmur taqbeż il-baħar u la għandna mali l għandna xejn, imma nothing is impossible kif rajt. Għadarinna li għandna ntuwa s-sapport ġvera. U għaltinna li kikom okolni xaħna, ma kniex taqbeż, allura ħassejt nina għatajb ukoll. It-temp meraviglja ġifir xin titla ma tħoss Bart. Ma kelli argumenti ma miskellina minn mistoqsijiet li ħassita skomda wara, tittibki u saqsejta l-xiex. U ħassita milli kienet unfair li forsi saqsejt ċerta mistoqsijiet, però meta għedna li se nagħmlu witch in witch jindaku l-istil tiegħi ta' ġurnalista. Jekk forsi Julia ħassira dak qed nistaqsija dik il-mistoqsija. Żgur però illi ma kellix dak is-sentiment minn ġewwa Julia. To be honest, xtaqt noħroġ l-aspett sabiħ ta' Miss Kelly, il-karattru sabiħ l-għandha, l-pożittiv tagħha kemm ibnilma sensittiva illi forsi n-nies jafuha bħala kemm aggressiva. Fir-realtà hija bniedma vera sensittiva. U jien bħala ġurnalista, issa dak kien kollu spirtu pront. Jekk li nagħmel seba witch in witch dak il-ħin ħassejt illi l-bilda bħal Miss Kelly kien nibda xi ħaġa aggressiv and then I tone it down biex noħroġ is-sabiħ tagħha. Ix-xarjajna l-affarijiet flaxxijar għadna fl-istess kamp xorta u jiena ntir offrejt illi naqbżu fl-imkien. Nibża minn ommi, għal ma tlaqt, għal li żommi d-dinjità. U naħseb il-fatt li qbist il-baħar ġimgħa qabel il-miniet, naħseb illi ma taħfir li dana biex iċemplu ovvjament il-telespettaturi għal One TV. U anka biex nagħmel kuraġġ anke l-Miss Kelly jiena deher li illi misaħ ħalwa taqbeż weħra l-Miss Kelly. Mela mhux kiesaħ, imma tu support my colleagues hawnhekk ejwa rid nagħmilha u għamilta. Aħna ħamorru xi se naqgħet nħossu l-Bart, nispera li għadha ma niġiġ biex żmien jiġawna lura l-istudios. Narawkom. Nispera li ħadu pjaċir jarawna ta' d-dar. Aħna għabiex natu pjaċir li jomna, li jilom u kol namlom ta' l-affarijiet. Biex iċemplu.